Numru kbir ta' immigranti kmieni 2 filgħodu inħarġu minn blokka appartamenti fi Triq il-Ġifen f'Buġibba fejn huma kienu qed joqogħdu. Ir-rejd twettaq mill-Pulizija bl-assistenza ta' diversi unit speċjali fosthom l-RIU. L-ammont ta' persuni li nħarġu mill-blokka huwa ta' aktar minn 150 persuna u ma ttieħdu mill-post permezz ta' diversi xarabanks. Net News insab infurmat li f'kull kamra kienu joqogħdu aktar minn 5 immigranti li allegatament kienu jħallsu madwar 200 euro fix-xahar kull wieħed. Jidher li l-ħidma tal-Pulizija ħadet iktar minn 5 sigħat. Waqt it-tfittxijiet tagħhom il-Pulizija sabu diversi persuni jistaħbew fuq travu li jaqsam bitħanterna madwar 5 sular il fuq, filwaqt li kien hemm oħrajn li instabu jistaħbew fi gwardarobbi u taħt xi sodod. Aktar tard l-immigranti li l-maġġoranza tagħhom huma mill-Gambja u Niġerja permezz ta' residenza Taljan ittieħdu fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija għal aktar stħarriġ. Interessanti il-fatt li fost l-immigranti li nħarġu kien hemm qassis li kellu permezz ta' residenza u numru konsiderevoli ta' flus kontanti u ġie ordnat imur jixtri biljett biex jirritorna lura lejn l-Italja. Net News jinsab infurmat li sit il-blokka huwa Russu li bħalissa jinsab maħrub minn Malta u qed jiġi mfittex mill-Pulizija brabta ma' allegati reati oħra u frodi. Fil-passat din il-binja kienet tintuża wkoll bħala akkomodazzjoni għall-istudenti li jitalmu l-Ingliż, iżda sidien dawruha f'fatt ta' kmamar illegali biex ikunu jistgħu jgħixu fihom l-immigranti. Issa dan il-kumpless mistenni jingħalaq minħabba li ġie ddikjarat li mhuwiex wieħed abitabbli fejn fih kien hemm nuqqas ta' sanità u iġiene, filwaqt li sidien jidher li ma kellhomx permess biex jużaw il-post bħala post ta' akkomodazzjoni. Dan ir-rejd isegwi rejd ieħor li seħħ f'Lulju li għadda fi-stalel ta' żwiemel fi Triq il-Ġerrejja fil-Marsa fejn instabu mal-100 immigrant li kienu qed jgħixu illegalment fi proprjetajiet u bini li mhux suppost jintużaw għal skopijiet residenzjali. Stalel li kienu qed iservu bħala 19 l-akkomodazzjoni żgħira għal dawn l-immigranti.